Fil-berġa tal-Italja kien hemm mal-wiri xogħol tal-artist mill-Iżvizzera Nadir Aliev. Nadir Aliev ma kienx preżenti għall-ftuħ tal-wirja f'Malta minħabba problemi ta' saħħa wara inċident ikrah li kellu xi snin ilu li ħallef f'koma ta' ħafna snin. Wara li qam il-koma, Nadir Aliev li qabel l-inċident kien pjanista ta' fama internazzjonali, sab ruħu b'diżabilità li ħallitlu l-użu ta' idu x-xellugija biss. Dawn il-pitturi li hawn għall-wiri f'Malta huma r-riżultat ta' din it-traċedja. B'attitudni pożittiva l-artist ħares il-qudiem u l-passjoni tiegħu għall-mużika ittrasferija għall-pittura li saret l-uniku mezz ta' komunikazzjoni ma' ħadd ieħor. Din il-kollezzjoni ta' pitturi semmija Fleur pour Bonheur, fjuri li jġibu risk tajjeb. Imnibbaħ minn artisti bħal Chagall, Malevich, Picasso, Braku Dalí, Nadir Aliev sab lilu nnifsu mill-ġdid fl-arti. Palett tal-win vibranti jimla t-tila bil-ħajja u bil-moviment. Moviment riflessu kol fil-wirjiet li wera b'suċċess madwar l-Iżvizzera u Franza. B'aktar minn 150 pittura minn din is-sensiela, din is-sena l-arti ta' Nadir Aliev mistennija ddur ħafna pajjiżi madwar id-dinja. U l-arti tiegħu issir riflessjoni ta' realtà ġdida li qed jgħix, realtà imposta fuqu, realtà iżda li hu qed jittrasforma bl-arti tiegħu. Fuħda ta' risk tajjeb, pal-fjuri li qed juri hawn.